Mela dik it-truffa il-batnija l-istess u tammin jagħmel taqtira super glue biex il-ħajt ma jinħalx. Nerġgħu nitfgħu naqra imma issa dejjem tajjeb li tħallu ir-rix fejn ma jitkabarx. Issa naqbdu kulur ieħor jgħajjad biex jikkontrasta għal mal-blu li huwa pjuttost kulur skur. Nerġgħu l-istess naqbdu daqs nofs tużana jew kemm tridu intom imma bej 6 u 8 biżżejjed hekk. U l-istess ħaġa niddividuh biex jiġi tal-folt. Biex jgħid ta' balla ma biex xi ħaġa xi xjanza ta' balla minn hawn. Tridu bil-paċenzja. Dok kull ma tridu paċenzja. U ma tkunx għaġla. Jiġi hekk l-ewwel, ta' u nerġgħu nġibuh fiq bit-truf hekk. Naqbdu r-rixa għandna ġenb diġà lest bl-aħdar kif qed taraw hekk. Issa mmorru l-kontra tagħha kontra dak il-kolor u ma' ġenb ieħor nagħmlu il-kolor ieħor li tixtiequ. F'dan il-każ għamiltu isfar biex jiġi jgħajjad iktar. Daqsxejn taqtira super glue il-dawra mejt issa għax issa tas-sajd ir-rixa kważi lesta il-qafas tagħha. Għamlu tagħlaq super glue tispiċċa tagħmel bħal tixxi nofs iż-żona waqt ma jservej. Ħalli ftit sekondi biex is-super glue jaqgħad ovvjament. Ħudu ħsieb idejkom li ma taħlux intom mar-rixa. Qed ngħidilkom per esperjenza ġieli weħel ġien. U nibdew nsaffu il-żejjed. Mela. Mill-ewwel provajt nraqqa iktar fejn il-rassaħa u sitt taraw dan ifoka aħjar biex inkun nista' ndaħħal il-bullet li taqabnija fil-bidu. F'dak il-każ kull ma tridu tagħmlu żewġ taqtiriet super glue fuq il-dim u daħlu il-bullet head issikkaw kemm tistgħu. U hekk duru dawra bil-super glue madwarha ħalli żgomm ma tinqalax. U hija kważi lesta. Issa, l-ewwel orejtkom li ma kulur klamar kont se nuża li huwa dan huwa il-blu huwa abjad hawn. Dawk jiġu quddiem jkun għadu magħluq biex inkun tista' tiftaħ taqtaq bil-mqas dik il-biżżula biex skont il-ħajja li ħatuża. M'hemmx għalfejn teżaġeraw, aqtaw it-talt tagħha.
li jkollok li tgħaddi ħarira tal-50 fil-każ tiegħi. Nerġgħu naqbdu l-rixa, l-lesta. Nagħmlu taqtira super glue fuq il-bullet head. U bil-lob irridu ndaħlu il-klamar, ir-ras tal-klamar ġo l-bullet head. Mixej ta' barra minna waqilbu il-klamar rasu l-isfel biex il-xniexil jinfetħu, jew s-saqajn, għajdu l-metrilu, u tlibbes il-bullet head bir-ras tal-klamar. U dik hija r-rixa, jekk taraw li forsi id-demp ġie naqra twil. Kont ma tridu tagħmlu saffu naqra bl-imqas biex ma jkun twil eżaġerat għax inkella u tiġi. U dik hija rixa terbo pulsier li hija waħda mill-iktar komuni li issir sajt bijhom dawn. Ħafna drabi huwa t-tul perfett għall-lampuka, speċjalment meta jidħol iż-żmien. Kienu għafu jekk ħansammu l-lampuki, lampuka ta' piet, petu nofs, tattakka ħowta daqsa, ta' piet, petu nofs. M'hemmx dubju tagħha dik. Dik hija kaċċatriċi, lampuka, u ma tibża minn xejn, ħlif minħut ovvjament ikbar minnha li attakka lilhom, imma l-bqija jekk ikun qed jikkaċċjaw għall-ikel, ħowta daqsa tattakka l-lampuka, ġifieri mhix xi ħaġa li mhux komuni li tattakka rixa terbo pulsieri. U għajtu kemm dumna, ġifieri ħadd m'għandu għalfejn jaqta' qalbu, ġifieri ma tippruvax, ma tirnexxejx. Mela kollu xi problema fil-każ jibgħat messaġġ u nara kif infehmu forsi ftit aħjar. Grazzi.